Raġel li kien ikkundannat 5 snin ħabs wara l-instab ħati ta' stupru f'Settembru tal-2023 rebaħ l-appell tiegħu wara l-qorti tal-appell ikkonkludiet li ma kienx moralment konvinta li l-att sesswali ma kienx konsenswali. L-inċident imsemmi seħħ f'April tal-2020 meta r-raġel mara kellhom kuntatt sesswali fid-dar tiegħu. Iż-żewġ persuni kienu f'relazzjoni intima. Il-mara rrakkuntat li r-raġel qabeż fuqha, imbutta fuq is-sodda u sforza lilu nnifsu fuqha b'mod vjolenti. Irnexxilha taħrab u marret tantħuha fejn rrapportat l-inċident lill-pulizija fl-għaxija stess. Mill-eżami mediku li sarilha fil-Furjana nstabu ġieħi ħfief. Min-naħa tiegħu ir-raġel ċaħad li l-att ma kienx konsenswali u sostna li l-mara stess bdiet l-inizjattiva u malli esprimit xi forma ta' skumdità u waqaf minnu fih. Għal ukoll li aktar talba tul l-istess jum kienu tkellmu fuq it-telefon u ma semmitx l-inċident. Il-qorti tal-appell qiset li f'dan il-każ kien hemm verżjoni kontra oħra u li l-prosekuzzjoni ma rnexxiex tipprovdi biżżejjed provi biex tipperswadi l-qorti li l-att senswali sar kontra r-rieda tal-mara.